tislom kif tidħol fis-salotta d-dar ta' Mari mill-ewwel tilma ħadta kartolini li rċivit mingħand il-qraba għal iluq il-104 snin tagħha. Marija marret tul ħajjita ġarbet diversi disgrazzi, madankollu hija ssuperatom billi xamret il-kmiem u middet idea. Twildet fis-7 ta' Marzu tal-1912 fil-Ħamrun u tista' tgħid ilha tgħix f'din il-lokalità omra kollu. Għal tinni laħqet iż-żewġ gwerer, iżda mill-ewwel waħda ma tiftakarx l-effetti tagħha. Iżda mit-tieni gwerra, Mari għandha tifkiriet xejn sbieħ. Marija tirrakkuntanna meta d-destin ħeles lill-omma mill-mewt, minħabba li fetlilha tisma' żewġ quddisiet wara xulxin u anke tbiddel ir-rotta li s-soltu tgħaddi minnha. Ommi marret tisma' l-quddies u dejka meta qalet tista' nisma' l-quddies, ħan nisma' oħra. Mbagħad noħroġ u kif ħarġet mill-quddies qabdet il-gwerra u kienet murtaħsa taslima. Madankollu mhux l-istess destin mezz lil ħuha Pawlu e kif huwa miet fl-ewwel attakki mill-ajru mit-Taljani. Ma kien hemm ħija u Alla ma Alla tmur xejta Alla ħija miet għax l-ewwel attakk tal-wanment. Forsi, niftakar, marru, ifittu, l-istar tal-bussister, sabu mejet emmeku. Marit irrakkonta praspura li kienet għamlet meta kella 13 sena u omma kienet l-isptar. Hija kienet pruvat tagħmel xi ħaġa ġid, imma swieta ta' deni. Marret l-istar, u jkelli xi 13 sena, tittarana qatt ma ħsiet iħwejjeġ. Uħsiltiħ bħajġieċ u għamitom tal-barnil tal-ċaħab kien tal-injam għabiet u bħajnar jibbennaf tittaran nal-qabad għamilad ġitommi għadġa taħjiva poġġajtiħ bħajġieċ u innar bħajnaf jien għatma għabilt u għadġieċ. Mari għaltinna l-izminijiet tal-lum u ma ferm differenti min dak tagħna fejn hi kienet iddur bib-bib bil-mos biex tbih il-ħalib. Kont imur bil-ħalib, bil-moża jiġru warajja, u l-flus il-flus kont nagħmilhom ġakalzetta meta ġieġer. Għalti daw x'in huma, għadda dak għamilt il-flus għall-ħalib, appoġġajthom hemm biex intihom lilek. Ta' 104 Mari tħossha kuntenta li bil-grazzja tal-la u b'dik tal-familja hija għexet dawn is-snin kollha.